Il-Ministru Austin Gatt ilu snin ikun ikkritikat għall-arroganza li jimxi biha, madankollu fl-aħħar xhur il-kritika fil-konfront tiegħu saħansitra bdiet issir minn deputati fuq in-naħa tal-Gvern. Spikkaw il-kummenti jibsa ħafna li saru fil-konfront Austin Gatt mid-deputati Jeffrey Policino Orlando u Franco De Bono. Gatt kien deskritt bħala wieħed minn dawk li jmexxu klikka ta' ħażen li lesta tkisser li dawk kollha li joħduha kontra Gonzi PN. Fl-aħħar jiem wara l-oppożizzjoni resqet mozzjoni kontra li privatizzar tal-car parks, De Bono u Policino Orlando mhux biss qalu li jaqblu li din il-mozzjoni titressa għad-diskussjoni fil-Parlament, iżda De Bono rressa emenda biex il-mozzjoni tinbidel għal waħda ta' sfiduċja fil-Ministru Austin Gatt. Fl-isfond ta' dan kollu One News staqsal il-Ministru Gatt jekk iħoss li l-Parlament għad fadallu fiduċja fih. Iżda Austin Gatt derskomdu jwieġeb dwar il-futur politiku tiegħu. Bħala Ministru qed tappoġġja kritika fil-Parlament, fost li qed għandek l-appoġġ tal-Parlament Malti? Meta ma jkollix imbagħad tkun taf. Din kienet l-unika reazzjoni li għażel li jagħti il-Ministru Austin Gatt għaliex meta One News staqsih jekk jaqbilx li l-mozzjoni tal-parkeġġi tkun diskussa huwa ma rridx iwieġeb aktar. Fost li għandek l-appoġġ il-ġurnata? Ġa rispondejt. L-aħħar mistoqsija. Jekk hemm domandi oħra. Il-mozzjoni dwar il-parkeġġi taqbel tkun diskussa?